Abdullah Ahmed, Sirjan ta' 35 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati l-ħamis li għadda ta' daqqa u weġġ' raġel ieħor bl-isem ta' Turki Ali. Il-każ seħħ fi triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun u l-ġlieda li kienet tinvolvi ma' 13-il persuna deret filmati li xxerdu fuq il-midja soċjali aktar kmieni din il-ġimgħa. L-imputatu huwa t-tieni persuna li tressaq quddiem il-ġustizzja brabta ma' din il-ġlieda wara li s-sibt li għadda tressaq u nżamm arrestat Abdullah Sheikh Ahmad. Fil-qort intqal li l-ġlieda bdiet minħabba serqa u ż-żewġ familji li allegatament kienu involuti pruvaw jirranġaw is-sitwazzjoni bejniethom mingħajr ma rrappurtaw mal-pulizija. Intqal li kien hemm numru ta' verżjonijiet ta' din l-istorja, hekk kif dakinhar tal-ġlieda kien hemm min qal li ltaqgħu quddiem l-Asa tal-Ħamrun biex jirranġaw ir-relazzjoni bejn il-familji, filwaqt li kien hemm min qal li ma kien hemm ebda pjan sabiex dawn jiltaqgħu. Id-difiża stqarret li hemm dubji kbar dwar jekk l-imputatu hux persuna li allegatament tad-daqqa li weġġa' l-vittma Turki Ali li kienu wkoll preżenti fl-awla. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-vittma u diversi persuni fuq il-post qalu li kien l-imputat li ta' d-daqqa. Id-difiża talbet għal-ħelsin mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif innutat is-serjetà tal-każ u minħabba li għad fadal numru ta' xhieda pajżana. L-avukat min-naħa tal-parti ċivili qal kif il-grupp kbir ta' persuni involuti fil-każ huma persuni li għaddu minn ħdejn xulxin ta' kuljum u huwa faċli f'din is-sitwazzjoni sabiex wieħed jiġi intimidat. Intqal ukoll li l-imputat kellu wkoll sekkina u l-ġrieħ ħfief li sofra l-vittma setgħu kienu fermar. Il-qorti ċaħdet il-ħelsin mill-arrest u ordnat li x-xhieda jitilgħu l-qorti mill-aktar fis possibbli.